Is-Segretarju Ġenerali tal-FKNK Lino Farrugia qal li wara dak li ġara s-sena l-oħra, il-Federazzjoni ħasset li din is-sena se tinstab soluzzjoni sodisfaċenti. Qal li ħassew li se jkun hemm soluzzjoni wara diversi laqgħat li l-Federazzjoni kellha mal-Prim Ministru u mal-Ministru Mario De Marco. Madankollu dan kollu sfuma fix-xejn u għal darba oħra l-kaċċaturi spiċċaw se għaddu minn trauma. La, naħseb l-trauma kif għat il-konferenza kienet li aħna konna qed naħsbu u qed nissoponu li l-affarijiet ħajirranġaw fuq ħajmiljoraw fuq is-sena l-oħra. Li setaw jimmiljoraw kif għat fil-da faċilment għax l-affarijiet ma mmiljorawx huwa ġej min-naħa tal-Gvern lokali u mhux nirrepeti min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea. Dan wara li l-Gvern nhar-l-Erbgħa ħabbar li l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija għal Gamim u għas-Summin se jkun miftuħ bejn 12 u 30 ta' April li ġej. L-FKNK kienet tipproponi l-istaġun ta' bejn is-7 ta' April u s-7 ta' Mejju, waqt li mal-5,600 kaċċatur applikaw is-sena l-oħra fl-ewwel jumejn ta' reġistrazzjoni diġà applikaw aktar kaċċaturi. Matul l-istaġun tal-kaċċa tar-rebbija, il-kaċċaturi jistgħu jaqbdu massimu ta' 11,000 gamiema u 5,000 summiena. Kull kaċċatur b'liċenzja jista' jaqbad sa mhux aktar minn 2 xhur kuljum sa massimu ta' 4 l-istaġun. Ġifieri da jista' jkun li jista' jkun ukoll kif għadd li fl-ewwel ġurnata ikun hawn forsi passa ċekċika passa u kulħadd jaqbad it-tnejn li għandu jaqbad. L-għada jalaqa għax il-kwota nazzjonali kif spjegajt ukoll hija kwota nazzjonali li ġiet manipolata mill-Gvern u ma nħadmitx kif għandu tinħadem skont il-guidance document li ħejjiet il-Kummissjoni Ewropea nfisha. L-FKNK kritikat il-fatt li l-kaċċa ma tistax issir fil-ħdud u qalet li din hija skuża tal-Gvern u mhux impożizzjoni tal-Unjoni Ewropea. Il-Federazzjoni fakret fil-wediet li sarulhom fosthom minn Nedi Fenekadami, Simon Busuttil u l-Prim Ministru Lawrence Gowles innifsu. Dawn kollha kienu qalu li xejn mhu se jinbidel dwar il-kaċċa u l-insib b'Malta membru tal-Unjoni Ewropea.